Malta gwadanjat 81 punt fil-Euro Health Consumer Index għall-2015. Dan meta l-2015 tqabblet mal-2014. B'hekk Malta telet 4 postijiet fil-klassifika Ewropea tas-Saħħa u llum tinsab fi 23 post minn 35 pajjiż. Dan huwa l-aħjar riżultat li kiseb pajjiżna f'dawn l-aħħar snin skont dan ir-rapport li analizza s-sistema tas-saħħa f'pajjiżi Ewropej. Is-sena li għaddiet Malta kienet ikklassifikat fis-27 post b'582 punt minn 1000. Fl-Indiċi Ewropew ippubblikat issa Malta kisbet 663 punt. Fost l-oqsma li Malta marret tajjeb fihom hemm it-trattament tal-kanċer li jingħata f'inqas minn 21 ġurnata, aċċess għat-tabib tal-familja, is-saħħa dentali, l-operazzjonijiet tal-katarretti, trappjanti tal-kliwi, dialysis barra l-isptar u kura fit-tul għall-anzjani. Tema li Malta kisbet punteġġ baxx fiha kienet in-nuqqas ta' attività fiżika. Malta wkoll tissemma l-fatt li l-abort huwa illegali u li konsegwenza ta' dan f'Malta għandna rata komparattivament għolja ta' problemi konġenitali fit-trabi ta' twelid. Il-Ministeru tal-Energija u s-Sahħa laqab b'sodisfazzjon dan ir-rapport bis-Segretarju Parlamentari Chris Fern jgħid li l-isforzi fil-qasam tas-saħħa qegħdin iħallu l-frott. Żied jgħid li dan ir-riżultat qed juri li Malta issa qabdet it-triq it-tajba u li xahar wara ieħor fil-qasam tas-saħħa qed isiru bidliet pożittivi. Il-Ministru għall-Enerġija u s-Saħħa Konrad Mizzi qal li l-Gvern se jkompli jaħdem biex is-servizz offrut ikompli jitjieb permezz ta' aktar investiment kemm f'apparat kif ukoll fl-isptarijiet u l-investiment fil-ħaddiema u professjonisti fil-qasam tas-saħħa.